Meta jkun Ottubru nisimgħu b'ħafna appelli biex in-nisa jagħmlu eżami tas-sider huma stess. Però dan huwa eżami li mara għandha tagħmel aktar ta' spiss mod partikolari jekk ikun hemm każijiet ta' kanċer tas-sider fil-familja. Il-kanser tas-sider jista' jiġri ta' kull età, però nafu ovvjament li huwa aktar komuni fin-nisa il fuq minn 40 sena. Però tajjeb li l-mara tidra minn età żgħira l-importanti li teżamina s-sider tagħha stess, li tinnota jekk hemm xi changes biex imbagħad tirrikorri għat-tabib għal xi testijiet. Ovvjament nisa li jkollhom il-family history meta ngħidu pereżempju kellhom ommhom, jew nannithom, jew oħthom li kellhom breast cancer għandhom iktar u iktar ikunu aware, però tajjeb li ovvjament illum il-ġurnata u ħafna awareness nafu li n-nisa kollha għandhom riskju u anke l-irġiel għandhom riskju ta' breast cancer. Importanti li l-mara tidra s-sider tagħha u kapaċi tinduna b'xi changes. Teżisti kontroversja jekk testijiet li jsiru minn nisa stess humiex effettivi jew le, u għalhekk tajjeb li l-mara tkun ċerta x'qed tiċċekkja. Mela normalment jekk tinnota l-mara li jkun hemm xi diskrepanza ġdida għax hemm min ikollu sider wieħed ikbar mill-ieħor, imma jekk f'daqqa waħda tinduna li hemm diskrepanza fis-sajż għandha tirrikorri għand it-tabib. Jekk tara xi boċċa, jekk tara xi tisfija minn nipil, speċjalment jekk tara xi demm, għandha titkellem mal-ewwel mat-tabib tagħha. Jekk tinnota ngħidulha dimpling of the skin qisu l-ġilda tidħol il-ġewwa. Jekk in-nipil tiġi retracted u jekk jgħidulu jkun hemm qisu ngħidulu pod orange qisu il-ġilda tiġi qisu l-ġilda tal-arinġa, dik imbagħad mal-ewwel għandha titkellem mat-tabib. Ejjew naraw ftit x'għandha tagħmel il-mara biex teżamina s-sidirha hija stess u kif suppost. Mela meta l-mara tkun qed teżamina sidirha, importanti li l-ewwel tħares, pereżempju ngħidulhom il-pazjenti jħarsu fil-mera biex jiċċekkjaw is-sider, biex tinnota xi changes fis-size jew fil-pożizzjoni, jew jekk pereżempju n-nipil tiġix retracted. Għaliex dik hija sintomu li jista' jkun allarmanti. Mbagħad għandha tagħmel ċertu eżerċizzji, pereżempju tolli idejha u tagħmel idejha fuq żaqqa biex tinnota xi changes fis-sider. Mbagħad tajjeb illi tolli lit u blit l-oħra ħadd tiċċekkja s-sider. Importanti tiċċekkja all around is-sider u tiċċekkja anke taħt lit biex tħoss xi boċċi. Mbagħad ovvjament viċi versa tiċċekkja għand is-sider l-ieħor. Nafu però illi ċertu changes, pereżempju kif konna qed ngħidu, importanti li pereżempju l-mara tagħżel żmien, normalment wara l-period l-aħjar, fejn is-sider ikun l-iktar artab. Biex tiċċekkjah dak iż-żmien għaliex nafu li qabel il-period jistgħu jkun hemm xi boċċi fis-sider li jkunu glandoli minn fuħin li wieħed jista' jaħsibhom xi ħaġa allarmanti u allura jsek tallarma ruħek għal xejn. Apparti dan it-test li l-mara tista' tagħmel f'darha stess, insibu il-mammogram. Tal-liema età mara għandha tibda tagħmel mammogram. In-nisa kollha mill-età ta' 40 sena il fuq għandhom jattendu regolari għal mammograms. Nafu però li hemm dawk in-nisa li jkollhom family history, speċjalment meta l-om pereżempju kellha kanser ta' età żgħira, pereżempju ta' 45 sena, li minn 10 snin qabel wieħed jibda jagħmel mammogram. Ta' min ngħidu li l-problemi tal-mammogram huwa li s-sider f'mara żgħira ikun dens ħafna ngħidulu, allura inti ma tara xejn ċappa bajda u jisek perspeċi ħadd traġġi għal xejn. Laki li għandna l-ultrasound li jgħinna wkoll huwa bħala żmien ukoll hawn is-CT it-tomosynthesis, il-breast tomosynthesis li jagħti ħafna informazzjoni utli wkoll. Kif għandha tipprepara ruħha l-mara? Mhuwiex test komdu, ngħidlek ċertu ammont ta' skumdità se jkun hemm, però importanti li speċi taf li ħatweġġa' ftit imma mbagħad it-test ħajtik ħafna informazzjoni u serħan tal-moħħ. Idealment jekk se tmur għall-mammogram għandek tagħmlu wara l-period fejn is-sider ħajkun inqas dens u ħajjuġak inqas għaliex l-uġieħ xi kultant iżomm il-pazjenta milli tiġi għall-mammogram sfortunatament. Tikka aktar dwar saħtek.
Ġieli tkellimna dwar kemm importanti li l-impjegati ikollhom relazzjoni tajba ma' min iħaddimhom, għax dan joħloq atmosfera serena fuq il-post tax-xogħol. Studju li sar fl-Awstralja juri li importanti wkoll li anke l-impjegati bejniethom ikollhom relazzjoni b'saħħitha. Dan ma jgħinx biss biex ix-xogħol ikun aktar produttiv, iżda jgħin ukoll fir-rigward tas-saħħa tal-individwi. Mill-istudju jidher li dan jott għal tipi differenti ta' xogħol, kemm xogħol f'uffiċċju, kemm xogħol fi sptar, kif ukoll xogħol fuq barra. Dan il-fenomenu qed ikun deskritt bħala identifikazzjoni soċjali. Din qed wassal biex meta l-persuna tħossha parti integrali minn grupp, tħossha tajba kemm psikoloġikament kif ukoll fiżjoloġikament. Dan għaliex is-serenità twassal biex anke l-qalb tħabbad b'ritmu normali, is-sistema respiratorja taħdem kif suppost u l-metaboliżmu ikun tajjeb ukoll. Tikka aktar dwar saħħtek għada